fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja qed tagħmel tifkira tal-konsagrazzjoni tal-Bażiliki tal-Apostli San Pietru u San Pawl ġewwa Ruma. Din hija tradizzjoni li l-konsagrazzjoni ta' dawn iż-żewġ bażiliċi li huma mibnija fuq il-qabar ta' San Pietru u ta' San Pawl hija bħala talba tal-unità tal-Knisja għax il-Knisja issir tempju ta' Alla kif aħna tempju ta' Alla kif ukoll mbagħad nisimgħu episodju sabiħ tal-Vanġelu fuq it-tempju. Biex tiċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra. Mulej, int li mallem tagħna, mulej ħnina. Kristu, int ir-raj tajjeb tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int is-sultan tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja tal-dejjem. Il-udis li nofru b'suffraġġju ta' salvo frendo. Nitolbu. Ħares mulej il-Knisja tiegħek bil-għajnuna tal-Apostli, kif bil-ħidma tagħhom bdiet tara flilek, hekk ukoll bit-tal tagħhom titqawwa dejjem fil-grazzja tal-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara 3 xhur tlaqna fuq ġifen li kien għadda x-xitwa fil-gżira ta' Malta. Kien ġifen tal-Alexandra biġbija ta' Dioskuri fil-Prua. Nżilna Sirakuża fejn għadna 3 ijiem. Minn hemm għaddejna max-xatt ix-xatt u wasalna Reġġju. Il-jum ta' wara qam riħ minn nofsinhar u l-għada wasalna Puteoli. Hemm sibna xi aħwa li stidnuna noqogħdu 7 ijiem magħhom. U hekk wasalna Ruma. L-aħwa ta' din il-belt li semgħu bina ġew sal-forum tal-Appju u sa 3 vieren biex jilqgħuna malli raw Pawlu rat il-ħajr l-Alla u qawwa qalbu. Meta dħalna Ruma, Pawlu tawh il-permess joqgħod għalih b'soldat għassa miegħu. Pawlu dam joqgħod hemm għal 2 snin sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' lil dawk kollha li kienu jiġu għandu ixandrilhom is-saltna ta' Alla u jgħallimhom fuq il-mulej Ġesu Kristu bil-kuraġġ u bla tfixkil. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus ngħidu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu nwieġbu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael inwieġbu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu ngħidu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trombetti. Għajtu bil-ferħ il-qoddim il-mulej is-sultan inwieġbu. Il-mulej
għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Inqumu bil-rifqa għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja. Lilek, o Alla, infaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġemma glorjuża tal-Apostli. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal fit-tempju qabad ikeċċi l-barra l-bejjieħa u jgħidilhom: hemm miktub id-dar tiegħi tkun dar tat-talb, iżda intom għamiltuha qar tal-ħallelin. U kien jgħallem kull jum fit-tempju. Il-qassisin il-kbar u l-kittiba u l-kbarat tal-poplu kienu jfittxu li jeqirduh, iżda ma kinux jafu x'għabdu jagħmlu għax il-poplu kollu kien imqabbad miegħu biex jisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Dal-episodju ta' Ġesu fi ħafna tifsiriet. Kif Ġesu ma kienx jaqbel mal-amministrazzjoni tat-tempju għax ma kienx tmexxija ġusta u retta. Allura Ġesu qabad ikeċċi dawk kollha li daħlu fit-tempju u jużaw it-tempju għal l-interessi tagħhom. Issa dalgħodu ma nixtieqx infisser għaliex u mhux għaliex, ma nieħdu talima. Ġesu irid inaddaf it-tempju ta' Ġerusalemm. Imma fuq kollox illum Ġesu irid inaddaf it-tempju tagħna għax aħna bħala mamdin, bħala persuna li temmen fi Kristu, aħna nsiru tempju tal-Ispiritu Santu, tempju ta' Alla. U l-personalità tagħna, il-persuna tagħna, l-esperjenza tagħna llum hija tempju. Imma l-mulej jammar dan it-tempju jien naħseb iva la din hawnhekk nixtiequ illi aħna nkunu dik l-amara dawk l-għexien ta' Alla f'ħajjitna. Imma jista' jkun hemm ukoll illi forsi dan it-tempju ma ngħidx sar qar tal-ħallelin, imma forsi jonsu ftit ta' purifikazzjoni, ta' tindif. U x'tindif nistgħu nagħmlu minn din il-qalb, minn dan it-tempju ta' Alla li hija l-persuna tagħna bħala nsara? Eżami ftit serju ta' kuxjenza. Dak li jien naħseb, dak li jien nagħmel, dak li jien nixtieq jaqbel mar-rieda ta' Alla? Alla jgħix verament fil-qalb tiegħi, qiegħed fiċ-ċentru ta' qalbi, fiċ-ċentru ta' ħajti. Ġesu irrid u jixtieq jgħix fina għax għalhekk ġie u ma ġiex għal perfetti, ġal midinbin kemm il-darba jgħidilna. Allura jekk aħna nħossuna forsi midimma għaliex il-ħajja tagħna forsi mhix skont ir-rieda tagħna,
imma tista' tinbidel, tista' titnaddaf, tista' tiġi imġedda biex tkun amara denja tal-mulej. U dan billi nippruvaw nagħmlu il-ħila tagħna kollha biex kemm jista' jkun ħajjitna tkun maquda ma' dik ta' Kristu. Għax Ġesu wkoll meta keċċa il-bejjieħa irreferixxa wkoll illi qalilhom ħottu dan it-tempju hekk sabiħ illi kienu jaħsbu li ma stax jiġġarraf u wara Ġesu kħabbar li ma tibqax ġebla fuq ġebla minn dak it-tempju hekk sabiħ. Alla ma jridx ikisser imma jrid inaddaf it-tempju. Allura anke llum Ġesu jixtieq inaddafna. Inħallu il-kelma ta' Alla tenna biex aħna nsiru amara denju tal-mulej. Ħuti eżies, aħna u niftakru il-jum ta' dedikazzjoni tal-Bażiliċi ta' San Pietru San Pawl f'Ruma, irresqu quddiem Alla għall-Missier dawn it-talbiet tagħna. Għall-Papa u għall-Itfijiet biex fi spirtu ta' għaqda jaħdmu ħalli dak kollu li jemmnu fi Kristu jinġabru f'merħla waħda taħt raj wieħed nitolbu. Għall-mexxejja tad-dinja sabiex iħabbirku ħalli l-bnedmin kollha ikunu ħilsa li jistqarru il-fidi reliġjuża tagħhom nitolbu. Għall-membri batuti tal-komunità l-Istralija niftakru fil-morda kemm fid-djar li jidin iseguna kemm fl-istarijiet u għal dawk li jduru bihom biex b'imħabba jaqduhom bħalma jaqdu kieku lil-mulej ħalli aħna nsibu dawn ħutna nsibu appoġġ għajnuna fil-bżonnijiet tagħhom nitolbu. Għalina l-koll hawn miġbura f'dan it-tempju, dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, sabiex bl-imġiba qaddisa ta' ħajjitna il-Knisja tidher dejjem aktar sabiħa u bla teba nitolbu. Irresqu wkoll it-tal personali tagħna. Ilqgħu Alla t-talb li qed nagħmlulek u għamel il-Knisja mxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa fl-istqarrija tal-fidi bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frotta l-artu xogħol bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbi, nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif jisieħ magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajtna dal-inbit li qegħdin nofrulek, frotta d-dilja u xogħol bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, aħna għaddejja tiegħek nofrulek dawn id-doni biex tagħtina l-grazzja li nżommu bla mittifsa kif għaddawilna l-Apostli San Pietru San Pawl bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna l-fuq. Nizukkar l-mulej Alla tagħna.
Sewa u xira tas-sew mis-sera Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ir-raj ta' dejjem. Ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsieba u tħarisa permezz tal-apposti biex ikomplu irriġuha dawk stess li jint qed fuqha bħala rajja f'isem Ibnek. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla għeda Addis, Addis, Addis. Gratulati mija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smaniet. Mlirek mġej fis-silimin. Addis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull busija. Addes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejlinata biex minn raj ħibati ħal ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u għal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u għal ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' l-dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mettijek li. Inxandru bil-ferħi għaw minn tijek u nistennew biex tamma tiġi fil-glorja. Għalek aħna unamlu dan tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-karċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbuk tilana għawn u diemek biex taħduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna b'ġisewijiet li imma nifdu sehem il-ġisew d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u mal-poplu Addis kollu tiegħek. Ftakar fil-qaddej tiegħek salvu frendo li joġbok issa jaħlu minn għandek għal id-dinja. Ftakar f'ħutna dak li laqdu fit-tama tal-qawmien, ftakar ukoll fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, għaddisin kollha u li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Inkomplu nitolbu kif għallimna Ġesu, missierna li jinti tismawek, jitqaddes ismuk, tiġi saltati, ikoll is-sritin kif is-sema jdefrak. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna l-lubitna, bħalma nafru l-minu ħati għallik, la ddaħħalniex fi ġri, iżda l-iżdani deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li int trid fija, int li tgħix wis-saltal għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom.
għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu u dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jisfewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla. ħaruf ta' Alla bitneħdu bid-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla bitneħdu bid-dinja ħatina il-paċi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubet ta' dinja. ħajni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Nfaħru l-mulej billi niftakru fil-mejtin tagħna. Għatihom u mulej il-mistreħ ta' dejjem jistriħu fil-paċi. Nitolbu. Għamel mulej li l-poplu tiegħek imwettaq bil-ħobs tas-sema jifraħ bl-Apostli San Pietru u San Pawl li inti tagħmilna biex nimmexxuna u jħarsuna.
بكريستوس سيدنا. المولاي معكم. يبارككم الله اللي يستقلش المسير l'Iben u l-Spiritu Sant. Morru u għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd. Infaħru li Marija, tal-bnedmin.